Fil-katekiżi tagħna llum eżisti xtaqt li nitkellmu nirriflettu dwar tema u suġġett li naraħ huwa ħafna importanti fil-kuntest li aħna qegħdin ngħixu fi żminijietna llum il-ġurnata. Xtaqt nitkellem magħkom dwar l-għaqda fil-familja. Hija tema li hija l-qalb żgur għal kull wieħed u waħda minna, ma speċjali ma mhux biss dawk kollha li huma miż-żewġin, dawk kollha li huma ġenituri. Pero hija tema importanti ħafna wkoll għall-ulied, hija tema importanti ħafna wkoll anke għall-Knisja u hija tema ħafna importanti anke għas-soċjetà ċivili. Għaliex il-familja hija l-bażi, in-nukleru bażiku eżistijej ta' dak li huwa is-soċjetà ċivili, però wkoll ta' dak li hija l-Knisja. Nirriflettu aktar l qudiem fuq dil ħaġa. Però xtaqt nitlaq mis-sitwazzjoni reali konkreta li aħna qegħdin ngħixu fiha llum. Ċertament ngħixu f'ċirkustanza fejn l-għaqda fil-familja għandha d-dellijiet tagħha u għandha d-dawl tagħha. Hemm l-aspetti li huma pożittivi u hemm l-aspetti li huma negattivi. Nixtieq insemmi dak li huwa negattiv mhux biex noqogħdu nagħmlu enfasi fuq daqs li kieku l-pożittiv ma jeżistix, imma nixtieq niffaċċjaw din ir-realtà b'mod dirett. Nixtieq niffaċċjaw dis-sitwazzjoni għaliex xi kultant inħossina li ntlaqna wisq fej qed naċċettaw kollox sar xejn mhu xejn, insiktu l-vuċi tal-kuxjenza, nibdlu kliem sabiex intaffu l-gravità tas-sitwazzjoni kif tkun, u ma nħarsux lejn ir-realtà kif inhi u nippruvaw inċabsuha, nippruvaw indawruha, nippruvaw ngħidu għax kulħadd hekk, nippruvaw ngħidu għaliex illum hekk sirna u isna ma rridu nagħmlu xejn f'ċerti ċirkustanzi. Ċertament nuqqas ta' għaqda eżistijej fil-familja hemm diversi fatturi li waslu għaliha, ġifieri s-sitwazzjoni hija waħda komplessa. Wieħed ma jistax jaqbad fattur wieħed u jgħid illi minħabba f'hekk hemm nuqqas ta' għaqda fil-familja fi żminijietna. Hemm diversi fatturi illi jistgħu jkunu fattur wieħed, ngħid tlieta jew iktar kif se nsemmi u sejrin naraw flimkien. Wieħed mill-fatturi li fl-opinjoni tiegħi nara illi qiegħed jeżżes u jerri l-familja minn ġewwa hija xi ħaġa kulturali. Hija l-kultura tal-individwaliżmu li m'għandix taqsam mal-familja biss li saret taħkem f'kollox, anke fil-Knisja, sfortunatament taraw kemm hu diffiċli fil-Knisja nżommu l-għaqda, għaliex kulħadd irid jaħdem ar rasu. Kemm hu diffiċli anke min ikun qed imexxi l-isqof il-kappellan superjur ta' komunità reliġjuża biex iżomm l-għaqda għaliex l-individwaliżmu ħakimna b'mod kulturali. Sirna naħsbu b'mentalità fejn niġblu kollox għal xawwatna. Fejn niġbru kollox fejn dak li jaqbel lili u bil-mod il-mod qed nitilfu dik il-kapaċità li jiena noħroġ minn innifsi u nirrealizza li jieni qed f'relazzjoni f'kuntest li ngħix ma' persuni oħrajn u mhux naħseb għal rasi. Din nistgħu naraw eżisti fuq diversi livelli anke d-dar. Ħodu eżempju żgħar pereżempju, tfal id-dar u mhux tfal żgħar ta' ġifieri, u jistgħu jkunu anke raġel jew il-mara fuq kollox, ġifieri mhux qed nitkellem xi ħaġa tfal, fejn naf jien ħadd xawer u l-ħwejjex laqthom dejjem hemm. Ħriġt il-barra u s-sodda qatt ma milta. Kilt u l-platt qatt ma taħsilhom. Indejt int u ma jinteressak xejn minn iktar. L-individwaliżmu pur fejn taħseb biss fik innifsek u fil-bżonnijiet tiegħek innifsek. Illum il-ġurnata dal-individwaliżmu eżistij li nsibuh ġewwa fina li jekk ma nagħtuhx ċans jolli rasu f'kull wieħed u waħda minnha, però sab anke ħanitu hekk l-outlets tiegħu bħalma l-ilma jsib il-mod minn fejn jgħaddi u joħroġ, hekk ukoll l-individwaliżmu fina naħsbu għal rasna illum għandna anke ħafna mezzi kif dan qed intuh il-ċans il-possibilità illi nistgħu ngħixuh fil-konkret, pereżempju. Tmur familja u ssib wieħed ngħid tlieta erba' televisions. Iġifieri kulħadd jista' jara programm li jrid ar-rasu, 4-5 nies dar waħda, però 4-5 nies jaraw ħaġa differenti wkoll kemm huma mifrudin. Iġifieri dal-individwaliżmu issa sibnilu anke l-ispazju biex inkun nistgħu npoġġu fil-prattika. L-istess bħalma hija pereżempju l-użu tal-internet, l-użu tal-kompjuter. Kulħadd għandu l-kompjuter, kulħadd għandu l-affarijiet tiegħu, mhux qed ngħid li mhumiex bżonn ta' jiena, imma qed ngħid kif jistgħu wkoll dawn jagħtu spazju illi nkunu ġoddar, però fir-realtà nkunu l-kol kemm aħna mifrudin. Għaliex għal rasna, ġifieri l-istess. Jiġu l-mara u r-raġel it-tnejn li huma forsi mix-xogħol jew forsi r-raġel biss jew forsi l-mara biss, imma flok il-ħin flimkien dak intefa' jagħmel xi ħaġa fuq il-kompjuter, dik intefet tagħmel xi ħaġa oħra, forsi min jixtieq jiġbed l-attenzjoni ħadd oħra jkunu flimkien,
Imma inti moħħok fik innifsek, moħħok għarrasek, u llum għandek il-mezzi kif din tkun tista' tagħmilha. Inti bil-karozza tiegħek, bil-karozza tagħha, allura x'in tridu kulħadd jista' joħroġ għal rasu, kulħadd jista' jagħmel l-impenji tiegħu kif iritu. Biex qed ngħid li hemm xi ħażina li konna ġiex karozzi familja, kapaċi anke iktar huma bżonn, qed ngħid l-użu tagħhom meta jagħtu spazju biex l-individwaliżmu tagħna ngħixu iktar, allura nkunu qegħdin nagħmlu verament xi ħaġa li qed tkisser eżistijej u mhux xi ħaġa li qiegħda tibni. Magħha dina qed toħloq nuqqas ta' komunikazzjoni eżistijej. Kawża oħra li xi nuqqas ta' għaqda fil-familja parti l-individwaliżmu hija nuqqas ta' komunikazzjoni li ġej minn diversi fatturi bħal huma pereżempju fil-konkret biex tikkomunika kollok il-ħin. Illum bħajja tant maġla minn xogħol għal ieħor u forsi minn xogħol għad-delizzju u forsi anka xi kuntant baffarijiet stess tal-Knisja, imma ma jkunx hemm il-ħin sabiex nikkomunikaw bejnietna. Ġifieri ma nifhimx kif pereżempju raġel miżżewweġ jiġi mix-xogħol u jmur jagħmellek 3-4 sigħat il-Knisja issa u x'qed jitlob u x'qed jarma u x'qed jgħin il-kappellan u x'qed jagħmel, imma dinha mhuwiex ħajja illi minn xogħol għall-Knisja u d-dar m'intix. Anka jekk minn barra tidher ħaġa tajba, irnoqogħdu ħafna attenti. Irnoqogħdu ħafna attenti anka responsabilità ta' min imexxi fil-Knisja, anka fil-parroċċi. Li jekk ninnotaw nies li qed ikunu iktar il-Knisja milli qed ikunu d-dar, meta suppost huma d-dar, x'qed ngħidu ma jiġux il-Knisja rafux. Imma dik tiddoqilna l-arma. Ma jistax ikun li xi ħadd ħin kollu jarma jnadda fil-Knisja imma qed titraskura l-familja tiegħu id-dar. Ma jistax ikun xi ħadd li għaddej minn prayer meeting minn wieħed tal-ieħor imma mbagħad mhux qed ikun id-dar. Mhux qed ngħid li ma tgħinx il-Knisja, mhux qed ngħid li ma tmux prayer meeting. Xejn minn dan qed ngħid. Imma qed ngħid li rrid ikun hemm dak il-bilanċ għax anke bl-istess affarijiet tajbin daqskemm xi ħadd jista' jkun ħin kollu barra għax qed imur tixrob u mur qed joħroġ u qed imur paċi fil imur ma nafx fejn u mhux qed ikun id-dar ma' marti u ma' żewġu, daqstant ieħor anke qed tagħmel affarijiet tajbin u m'intix tkun id-dar ma' martek u żewġek l-effett ħajkun l-istess. L-effett l-istess fis-sens li n-nuqqas tiegħek qiegħed jinħass anke jekk hija l-ħaġa tajba. Irrid ikollna l-virtù tar-rażan kemm fl-affarijiet materjali, kemm ukoll imma fl-affarijiet spiritwali. Għaliex biex koppja, biex fi żwieġ irid ikun hemm komunikazzjoni, irid ikun hemm il-ħin biex il-persuni jikkomunikaw. U ħin tajjeb. Ħin tajjeb, jekk inti xi filgħaxija dejjem ma jien dejjem rieq, qed se tikkomunika tagħmel ma' martek jew ma' żewġek. Xawar u sodda u daqshekk. Jiġifieri importanti, irridu ninvestu f'ħin. Però biex ninvestu f'ħin irridu nbidlu l-valuri tagħna. Li ċerti affarijiet tittejt anke jkun ma tajbin daw irid innaqqashom, dawn jieħdu t-tieni post, dawn nagħmilhom jekk ikolli ċans. Imma mhux jekk ikolli ċans inkun ma' marti u ma' żewġi nagħmel affarijiet oħrajn, le bil-maqlub, l-ewwel ma' marti u ma' żewġi jew ma' familja u jekk ikolli ċans nagħmel affarijiet oħra. Ovvjament, hawnhekk faċilment jibdew deħlin ċerti piki, mela hu jista' jmur jagħmel hekk, jien ma nistax nagħmel hekk, le eżisti, ma nirraġawx dawn il-mod. U mhux qed ngħid li jekk ir-raġel għall-argument ma jridikx attendi l-qudies, inti ma tmux il-qudies biex tkun miegħu. Imma ġifieri inti għandek bżonn il-qawwa riżorsi spiritwali. Qed ngħid jien l-esaġerazzjonijiet meta m'hemmx nuqqas ta' kontroll anke f'dak li jidher li huwa tajjeb. Għaliex l-ewwel vokazzjoni hija taż-żwieġ u l-familja għal miż-żewġin u dina tkun qawwija iva bit-talb bis-sagramenti u għandhom impenn fil-Knisja li jridu jagħmluh. Però irid ikun f'bilanċ illi ma jkunx qed ikisser l-istess sejħa ta' żwieġ u l-familja. Kif fuq kollox hija wkoll anke tas-saċerdot reliġjuż. Saċerdot huwa moti kompletament tal-ħajja tal-Knisja għall-ħajja ma' Kristu, imma ma jistax jagħmel dan skapitu li jkisser ir-relazzjoni spiritwali tiegħu mal-Alla billi ma jkollux ħin jitlob pereżempju. Jiġifieri din tot anke għal kull statu kull vokazzjoni fil-ħajja ma jkollna ħin ta' komunikazzjoni fil-familja. U kif qed qabel faċilment li wieħed jikkomunika llum mad-dinja ta' barra, mad-dinja kollha, tista' tkun qiegħed Malta u tiċċettja mal-Ġapan, imma mbagħad martek u żewġek li qegħdin il-kamra l-oħra jgħaddu ġimgħat u ma tkellimhomx. Jiġifieri noqogħdu ħafna attenti, tibgħat messaġġ li jasal ma' kull kien fid-dinja u persuna li hemm dejk mhix kapaċi tgħidilha kelma b'fommok. Huma sitwazzjonijiet veri li jiġru eżisti. Mhumiex kulħadd, u vera mhumiex kulħadd, però du niftħu għajnejna għax jistigoltu l-ħajja tagħna wkoll. Ħaġa oħra nara jien personalment li tkisser in-nuqqas ta' l-għaqda fil-familja eżistijaj, tkisser l-għaqda fil-familja. Hija nuqqas ta' rispett lejn id-dinjità tal-persuna l-oħra.
Xi drabi ssib persuni jistgħu jkunu l-irġiel jew il-nisa li għandhom attitudi selvaġġa ma' marthom jew ma' żewġhom, ċerta dominanza. Għax jiena r-raġel, allura naħseb li ngħid jinbissuha tajjeb, nikkastiga l-mara b'diversi modi biskied billi m'għandix flus, billi ninkija b'ċerti affarijiet li nagħmel, billi nidajja xi wħud minnhom hekk jaħsbu li għax jidajju weġġu l-mara tagħhom, vera stupidi u ignoranti dawn in-nies, għandhom bżonn bidla kbira fil-ħajja tagħhom. Eżis tiegħi d-dominanza li verament mhijiex posta kemm tar-raġel fuq il-mara kemm tal-mara fuq ir-raġel. Li mhijiex posta. Hija nuqqas kbir ta' rispett li tweġġa' l-persuni u ċerti weġġat mhux għalkemm tfejjaqhom fil-ħajja. Mhux għalkemm tfejjaqhom. U jekk inti tissegwini u għandek dil-attitudni dominanti taħseb li kollox huwa tiegħek huwa tajjeb għażis hija eżis oħti, biddel dil-attitudni tiegħek għax qed tagħmel ħsara. Mingħajr ma taf forsi jew forsi taf ukoll qed tkun kawża li qed tkisser bil-mod il-mod u qed tnaqqar l-għaqda fiż-żwieġ u l-familja. Id-dominanza mhux biss bejn il-koppja, manka d-dominanza bejn il-ġenituri u l-uliet. Il-ġenituri di jifmu li f'ċerti għażliet, f'ċerti momenti, f'ċerta faxxa ta' età ma jistgħux ikunu dominanti fuq ulietom bħal meta jkunu żgħar, imma jridu jitalmu jakkumpanjawhom issa. Eżis tiegħi id-dominanza fi żwieġ fir-relazzjonijiet fil-familja hija waħda mill-kawżi li tkisser għaliex inti ma tirrispettax id-dinjità tal-persuna l-oħra li din hija ugwali daqshekk li għandha dmirijiet u drittijiet daqshekk li bħalek maħluqa fi ġbija Alla, li bħalek għandha dritt li tħobb u dritt li tkun maħbuba, id-dritt li tisma' u dritt li tkun mismuha. Mhux kollox kif tgħid int. U xkuntant ċerti affarijiet fejn tidħol opinjoni tista' tvarja, ġifieri mhux bil-forsi naqblu f'kollox, imma l-proċess li nitkellmu anke dwar dak li ma naqblux jurina rispett lejn id-dinjità ta' xulxin. Imma hekk fiż-żwieġ u fil-familja se nkasbru d-dinjità tal-persuna l-oħra. Allura nibdew inkissru eżisti dil-għada. Ħaġa oħra li nara jien eżisti li ġib nuqqas taqda fil-familja hija nuqqas ta' għarfien tajjeb dwar is-sesswalità tal-bniedem. Li ħafna drabi fi żminijietna permezz tal-internet imma mhux biss hija mħassra bil-pornografija. Ġtieq nagħmilha ħafna ċara ma noqogħdux neħbew dwar dawn l-affarijiet anke fil-knisja sistijaj, anke nies li jiġu l-knisja regolari. Il-pornografija mhux speċjali fl-internet qed taħkem bil-mod il-diversi persuni. U kemm irid noqogħdu attenti minn dan l-ingann li daħal fin fid-djar tagħna. Illum m'hemmx għalfejn tmur tikri film pornografiku. M'hemmx għalfejn tmur tixtri magażin pornografiku. Llum daw kollha qegħdin fid-dar tiegħek il-bot buttuna. Kull ma tittamel tafas buttuna u għandek kollox hemmhekk. Waħdek ħadd ma jafx qed tara u qed tħażżel lil qalbek. Qed tħażżel lil qalbek. U din tkissirlek il-viżjoni tiegħek tas-sess u tal-persuna l-oħra. Imbagħad tmur ma' martek u ma' żewġek tittamel dak li tara u l-persuna l-oħra tħossha użata u sfruttata. Użata u sfruttata u int min taħseb li se joqgħodlok biex ikun użat u biex ikun sfruttat minnek. Min taħseb li se jaċċetta dil ħaġa? Mhumiex affarijiet li għandna naċċettaw. Eżis tiegħi sfortunatament illum il-ġurnata però kissirna d-dinjità ta' dik li hija verament is-sesswalità fil-bniedem minħabba dil-pornografija li hija perversa u li qed taħkem il-moħħ u l-qalb ta' diversi. Kawża oħra li nara eżis tiegħi fejn tidħol in-nuqqas tal-għaqda fiż-żwieġ u l-familja, il-problemi ta' fuq ix-xogħol eżis tiegħi. Jew minħabba nuqqas ta' xogħol, allura toħloq problema finanzjarja, jew għaliex maħniex inlaħqu biżejjed, allura rridu naħdmu iktar fuq ix-xogħol, allura dak inaqsilna mliħin tal-familja. Jew problemi diffikultajiet serji, inġustizzji, gwaj, inkwiet li jkollna fuq ix-xogħol li ma nitalmux inħalluhom ftit hemm imma nġibuhom magħna lura d-dar u jkissru mhux biss ix-xogħol, allura jkissru anke l-familja. Ċertament ix-xogħol huwa element essenzjali u importanti fil-ħajja taż-żwieġ u l-familja. Però nodu attenti li l-problemi tagħna tax-xogħol ma nħalluhomx ikissru l-familja. Nistgħu naqsmuhom mal-familja ma mhux inġibu r-rabja u nittrasportaw fuq il-familja. Jiġifieri fuq ix-xogħol biex ma taqlax inkwiet toqgħod siket u mbagħad tmur id-dar u tinfex fil-mara u fit-tfal jew fir-raġel fit-tfal. Noqogħdu attenti eżis tiegħi għax nispiċċaw inkissru l-iktar nies li nħobbu bir-rispett uman li nġibu fuq ix-xogħol. Verament, minn ikun għaddej momenti jibsa u stress fuq ix-xogħol, il-persuna l-oħra li tiġi lura d-dar tittifmu u tittifhimha,
Però noqgħdu għandek ġibu rana wkoll. Aħseb wara meta jkollna ġiex persuni jaħdmu jew il-membri kollha tal-familja jaħdmu, jiġu fil-għaxija d-dar jekk jintaqgħu flimkien kollha bl-istess tensjoni differenti, x'rebu se jkollna. Irridu nibżgħu għal xulxin eżisti, irridu nitalmu kif ngħixu daw is-sitwazzjonijiet. L-enerġejt huma komplessi u mhux dejjem faċli, però rridu niftħu għajnejna ma nkunux omja u nibqgħu mixin. Biex ma nsemmix ukoll problema oħra hija l-vizzijiet li irdu l-familja eżisti u l-għaqda. Il-vizzijiet bħal huwa x-xorb pereżempju. Il-flus li jintefqu fl-alkohol, persuni li huma alkoholiċi, li apparti jġibu problemi finanzjarji, jġibu problemi ta' umiljazzjoni fil-familja, jġibu xi kuntant anka swat u ġlied, u jġibu problemi seri. Problemi seri. L-istess bħal huwa l-lob tal-flus. Il-lob tal-flus anke għandna postijiet fejn illum tmur tista' tilgħab il-flus mingħajr ebda kontroll ta' xejn. U tġib problemi serju gwaj fil-familja tiegħek, kapaċi tfalli familja u ddaħħal familja sieħa f'tant inkwiet u tant nisibħatu. Bħal mija droga. Id-droga li teqret, tant teqret, għax tibda ġib tisraq flus anka mill-istess ommok u missierek u liedek hutek u teqret l-imħabba vera, tkisser. Daw il-vizzijiet eżistijaj. L-kultura tagħna saru xejn mhu xejn. Xejn mhu xejn. Fej tidħol anka relazzjonijiet barra miżwieġ li qed ikissru l-għaqda fiż-żewġ u l-familja. Illum sikkitna l-kuxjenza tagħna biex ma nisimgħux il-kelma adulterju u l-kelma adulterju li bnija f'kelma partner li tinstema sabiħa bil-partner. Biex ma ngħidux li huwa adulterju, ġek xi ħadd jgħidlek il-partner li ġifieri qiegħed f'adulterju int. Ġak li tfisser. U rridu ngħiduha kif inhi aħna bħala nsara. Sfortunatament eżisti anke l-miżewġin insara, miżewġin kattoliċi. Qegħdin naqgħu f'dan id-dnub u qed nagħmluh mhux xejn. Ngħidu li kulħadd hekk, mhux vera kulħadd hekk, però qegħdin inkissru eżistijej l-għaqda ta' issa tal-familja diġà li hemm. U qegħdin imbeżżaw tal-quddiem niftakar darba ġiet persuna, tfajna ta' 15 sena, qed li fadda qed lina ma niżewwix ta' nikber taħt għaliex xejn speċi ta' 18 f'xejn tibda tinagħmel ħaġa oħra. Qed li jiena ħik kull familja tiegħi qed li hemm minni fader. Għalt li kull minn fil-familja tiegħi, il-ġenituri tiegħi u t-sieħ tiegħi kollha mifrudin u kollha għandhom il-partner. Għalli ġifieri jiena jekk niżewweġ ħajġri li hekk, ġifieri x'mentalità qegħdin nagħtu anke ta' warajna sistieħi. Niftakar darba qatt ma ninsa ġiet tibki għaliex binta ġiet lura mill-iskola, bdiet tirrabja momma, għaltilax int qesek irrabjata mija, għaltilax int m'għandikx partner kif għandhom il-mamis tal-ħbib tiegħi. Proset mela, kważi qegħdin nġibu s-sitwazzjoni li minn qed jgħix tajjeb inġelu ħossu li qed jgħix ħażin. Ġifier qegħdin f'sitwazzjoni tisissi li ma nistgħux nintelqu. Ma nistgħux nintelqu quddiem dawn ir-realtajiet. Irridu nibqgħu sodi fil-fidi tagħna, fil-kelma talla, f'dak li tallimna l-Knisja. Ħaġa oħra li nsib eżisti li tkisser l-eruq tal-familja eżisti il-vjolenza wkoll domestika. Hekk persuni li huma vjolenti li jsawtu l-xulxin. Li jsawtu l-xulxin irġiel in-nisa, nisa l-irġiel għax jesisti wkoll, u anke l-ġenituri l-ulied, jew l-ulied u l-ġenituri. Is-swat il-vjolenza li tkisser l-għaqda u l-imħabba eżisti, dan kollox ma tafx tikkontrolla lilek innifsek. Għax ma tafx tikkontrolla lilek innifsek. Imbagħad ukoll eżisti irridu nifhmu il-wara dan kollu li dawn kollha li semmejtu ma kollha dnubiet djufijiet jgħidulhom it-trid fil-bniedem, però hemm li tax-xitan. Ix-xitan jobot il-familja. Nixtieqek tgħidha lilek innifsek f'dan mument. Ejda, ix-xitan jobot il-familja tiegħi. Ejda, ix-xitan irid ikisser il-familja tiegħi. Ejda, ix-xitan ma jaħminlix. Ix-xitan ma jridx jarak kuntent, ix-xitan ma jridx jara l-familja tiegħek kuntenta. Ix-xitan ma jridx jarak kuntent fiż-żwieġ tiegħek, irid ikisser bħalma kisser fil-bidu l-għaqda bejn Adam u Eva. Dejjem jidħolu fin-nofs biex jifred dal-sinjal tal-imħabba. U għaliex Satana jobot eżistijej il-familja u ma jħallix il-familja tkun maquda. Biex nifhmu dan għaliex eżistijej u għaliex kemm hija serja li l-familja titkisser u ma tkunx maquda u familja ma tkunx maquda bbażata fuq żwieġ bejn raġel u mara, irridu nifhmu eżistijej iżbuħija tal-ħolqien tar-raġel u l-mara f'relazzjoni bejniethom fi żwieġ skont il-pjan ta' Alla. Alla eżistijej huwa Alla Trinità, Missier Ben Spiritu Santu, komunjoni, komunità ta' mħabba.
U Alla li taħalli d-ġbija tiegħu fil-bniedem. Alla ħalaq il-bniedem fi ġbija tiegħu, ma x'ħalaq fi ġbija tiegħu. Hija relazzjoni komplementarja bejn ir-raġel u l-mara illi tidher anke fil-ġisem tal-bniedem, il-komplementarjetà bejn ir-raġel u l-mara, li tfisser dil-laqda ta' mħabba li tista' tinħoloq bejniethom li tirrifletti l-imħabba ta' Alla. Mela f'kelma waħda, Alla fl-Antik Testament qal lill-bniedem biex ma jagħmel ġbija tiegħu. Għaliex? Għax kien Alla li għamil ġbija tiegħu, għamil lill-bniedem li r-raġel u l-mara maħluqin fl-imkien f'relazzjoni waħda ta' mħabba. Mela jekk ix-xitan irnexxielu jkisser din laqda ta' mħabba bejn ir-raġel u l-mara fi żwieġ fil-familja, ikisser l-immaġni ta' Alla fid-dinja. Ix-xitan għax hu mibeda jobot l-imħabba, allura jkisser din l-immaġni ta' Alla billi jkisser iż-żwieġ u l-familja. Irrid noqdu attenti mela SSTA. Id-dnub dak kollha l-affarijiet li semmejt qabel huma dnub fil-ħajja tagħna, dak is-sitwazzjonijiet. U x-xitan ikkissru l-imħabba, iż-żwieġ u l-għaqda fil-familja. Allura SSTA, jekk il-bniedem illum il-ġurnata jitla f'ambjenti ta' tkissir, ta' tifrik fi żwieġ u fil-familja, fin-nuqqas ta' għaqda, allura ħbib, hemmhekk qegħdin ngħidu lill-bniedem bil-mod il-mod jibda jonqos mill-għarfien tal-imħabba vera, għax huwa fil-familja, l-bniedem jibda jtallem iħobb hemmhekk huwa l-ewwel post tal-imħabba, u jibda jitlef il-kapaċità li jħobb. U jekk jitlef il-kapaċità li jħobb, allura mbagħad anke fis-soċjetà tagħna SSTA. Kif is-soċjetà tagħna tibda titkissrilha l-familja. Kif tibda titkissrilha l-familja? Is-soċjetà tibda titkisser. Tibda titkisser, jgħidu x'jgħidu politiċi li ma jaqblux ma' din il-ħaġa, jgħidu x'jgħidu dawk li jridu d-divorzju, jgħidu x'jgħidu dawk li ma jemnux din il-ħaġa, il-verità hija di. Kif titkisser il-familja, tibda titkisser is-soċjetà. Dak huwa l-mod naturali kif Alla ħalaq il-bniedem u kif rid li s-soċjetà li tkun ibbażata fuq familja u l-familja hija mibnija fuq żwieġ bejn raġel u mara. Għall-laqda ta' bejnietom u għat-trasmissjoni tal-ħajja. Darba saret konferenza internazzjonali f'Malta dwar il-familja u ħarġu b'konklużjoni li ma jistgħux jiddefinixxu x'inhi familja. Daqshekk hija serja SSTA is-sitwazzjoni tagħna. Għax illum dil-familja rridu nġebduha ħalli jippruvaw indaħlu kollox u nikkuntentaw il kulħadd biha, anke minn mhux familja. Daqshekk m'aħniex qegħdin inkissru lil xi ħadd, imma fejn l-affarijiet mhumiex tajbin, irid ngħidu li mhumiex tajbin. Mhux nwessaw kollox biex kollox ikun tajjeb, għax hekk qegħdin nagħmlu llum il-ġurnata. Inwessaw kollox biex kollox ikun tajjeb. Biex kulħadd kif jifhimha jsib postu jħossu komdu, jħossu tajjeb, ma jħossu l-kuxjenza qed ċanfru. U jara li tajba. U allura ngħaddu liġijiet fejn jaqblilna ngħidu dik familja, fejn jaqblilna ngħidu dik le għax ħafna drabi skont kif jimxu l-finanzi, mexxu l-affarijiet dik il-verità. Irridu niftħu għajnejna SSTA, qegħdin nintelqu. F'Malta qegħdin ngħaddu minn bidliet radikali kulturali fini jekk qatt m'għandniex bidliet leġislattivi li diġà għandna xi ftit, però kulturalment qed ikollna ċerti bidliet. Il-mod kif qed naħsbu, il-mod kif qed nirraġunaw, l-influss ta' xi tiġri f'pajjiżi oħra madwarna fl-Unjoni Ewropea u f'postijiet oħra qegħdin jaħkmu l-mentalità tagħna l-Maltin brata maġla. Mhix qed ngħidha biex noqogħdu nibżgħu isna ma nafx xiex, qed ngħidha biex naffrontaw ir-realtà. Għaliex aħna bħala Knisja irridu naraw x'nagħmlu. Jiena konvint li ħafna drabi f'ċerti ċirkustanzi is-soluzzjoni fejn din hemm nuqqas ta' għaqda fil-familja, fejn hemm daw il-viżjonijiet hekk imsejħa ġodda li ħern sejħulhom viżjonijiet żbaljati ta' dak li hija familja. Is-soluzzjoni hi l-konverżjoni. Ma nistgħux inkomplu nippruvaw nraqqu SSTA. Irridu ninbidlu mill-qalb tagħna. Il-messaġġ tal-Vanġelu huwa ċar, indmu u emmnu. U din dan nuqqas ta' għaqda li għandna fil-familja rridu nindmu u rridu nemmnu fil-Vanġelu. Għaliex biex is-sitwazzjoni titbiddel hemm bżonn bidla mill-qalb tal-bniedem u konverżjoni mill-qiegħnet fil-qalb tal-bniedem. Jallomna Marija SSTA, is-sultana tal-familja li għandha tant tal-qalba il-familja. Bil-qawwa ta' Rożarju mill-ġdid fil-familji, bl-impenn tagħna l-kol kemm aħna verament nikkontribwixxu bil-mod il-mod, inkunu aħna l-ewwel merħ tal-arda u tal-dinja. Intom li qed tisimgħu, pruvawhomlu xi ħaġa sa nhar il-ġimgħa li ġej.
li taqqat il-familja tagħkom. Itolbu bħala familja. Ġibu familja oħra titlob magħkom. Kunu ta' dawl, kunu ta' eżempju, tistennissi jagħmel ħaddieħor biex il-familja tiegħek tingħaqad. Ara x'tista' tagħmel int biex il-familja tiegħek tingħaqad. Jekk tagħmel dan, il-mulej jagħtik islim.